merħba bikom bil-ferħajt itfur nisma l-qalbi tanni das ġojjin tal-bur għatma niċħdu sejħa biex inkattru l-ħbib daw d-dirajn miftuħa beraħ niftħu l-bib merħba kull meta l-ħbib jinġabru jannu lanġli fismewit merħba kull sija tkun fawara ħolma ħelwa u tifkirit darit tkun darek fis-sewja fl-inkwiet darit tkun darek fis-sewja fl-inkwiet Warta ġewwa l-ġnejna tiftaħ bit-perfil farfet tiġbed leja kemm ta' tifżejjin wiċċna jixal bikom tal-mument mill-kbar għaddu qisu tagħkom qalbna kbar mid-dar merħba fil-wosa ta' dil-fjamma jiddur bikeb ġolajnej merħba m'hemmx il-ninsew dilena tibqa' xar sena midejk darit tkun darek fis-sewja u fl-inkwiet darit tkun darek fis-sewja u fl-inkwiet aktar mill-li bsibna tidru ferħanin aħna b'dawn l-arajjes gostanna u pjaċir jalla din il-laqa twassal għal